Rodri Camilleri ta' 44 sena minn Birżebbuġa u Derin Dimek ta' 46 sena mill-Fgura jinsabu akkużati bit-traffikar u importazzjoni ta' 146 kg droga kokaina u ma ċaħdu l-akkużi kontrihom. Camilleri u Dimek tresqu il-qorti f'awla seba' quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit. L-akkużati u qrabathom fl-awla deru imbikma. Iż-żewġ tirġiel ġew arrestati mill-Pulizija grazzi għall operazzjoni fil-Port Ħieles. Magħhom ġew arrestati wkoll żewġ tirġiel oħra, wieħed ta' 36 sena minn Ħażebbuġ u ieħor ta' 41 sena minn Ħażabbar li t-tnejn ingħataw il-police bail. Id-droga ġiet interċettata waqt spezzjonijiet li l-Pulizija Maltija kienet qiegħda tagħmel fil-Port Ħieles bl-għajnuna mill-uffiċjali tas-sigurtà tal-faċilità. Kien hawn li l-Pulizija waqfu trailer li kien ħireġ mill-Port Ħieles u wara tfittxija fil-kabina il-Pulizija sabu 105 kg droga suspettata kokaina. Il-Pulizija komplew ifittxu fil-kontejner u hawnhekk sabu 41 kg oħra ta' droga wkoll maħsuba kokaina. Jidher li din id-droga li oriġinat minn port fl-Ekwador kienet destinata biex tinbih fis-suq lokali. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-ispetturi Mark Merċieqa, John Lee Howard u Francesco Mizzi flimkien mal avukat Marija Francesca Spiteri fisem l-Avukat Ġenerali. F'dan l-istadju l-avukati difensuri m'għamlux talba għal ħelsien mill-arrest bl-akkużati nżammu arrestati fil-ħabs ta' Kordin. Għal Camilleri deru l-avukati Jason Azzopardi, Chris Bużjetta u Alessandro Farrugia. L-avukat George Anton Buttigieg der għal Dimek.